Il-familja tal-eks deputat nazzjonalista Karl Guder appellat lil pubbliku biex kull min għandu x'informazzjoni dwar l-aħħar tiegħu qabel instab mejjed jista' jersaq il qudiem u jikkuntattjahom. Il-mara ta' Karl Guder, Maxine Guder, irrikordi tal-Facebook fejn talbet lil pubbliku ġenerali f'każ li xi ħadd jista' jitfa' aktar dawl dwar il-mewt tal-eks deputat nazzjonalista. L-aħbar tal-mewt ta' Karl Guder, deskritt bħala bniedem ġust u ġentlom, ħażlet lil ħafna, speċjalment fil-kamp politiku, u mit fl-omor ta' 45 sena. Guder, li kien jokkupa l-karika ta' kap uffiċjal tal-operazzjonijiet tal-medja tal-Partit Nazzjonalista, fl-aħħar jiem ikkonferma naħseb li jikkontesta għal karika ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u għal ispiċċa Michael Piccinino. Fil-passat, Guder serva bħala sindku ta' San Ġiljan, waqt li bejn l-2010 u l-2013 u l-2016 u l-2022 kien membru parlamentari. Sa dan it-tant, iċ-ċermen tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet, Jeffrey Pulcino Orlando, kien ikkwotat jgħid mill-Malta Today li huwa mir-rapport mal-Pulizija dwar teddid li qal li sar fuq Guder, għalkemm qal li m'għandux provi dwar dan. Skont Pulcino Orlando, dan l-attakk sar minħabba d-deċiżjoni li ħa biex jikkandida ruħu għal karika ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.